Mindu tnediet il-liġi dwar il-kirjiet privati sena u nofsilu ġew irreġistrati madwar 600 kuntratt fil-ġimgħa. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet sena u nofs mindu daħlet fis-seħħ il-liġi li tirregola s-settur tal-kirjiet privati. Konferenza fejn fiha ġie ppubblikat studju annwali dwar il-kirjiet residenzjali. Fil-fattu li l-konferenza dwar dan l-istudju intqal kif permezz ta' din il-liġi dan is-suq tant importanti issa ġie regolat sabiex fost oħrajn jissalvagwardja eluf ta' familji li jgħixu kemm f'Malta u kemm Għawdex. Fost affarijiet oħra l-istudju juri x'tip ta' residenzi jinkludu l-kirjiet privati reġistrati. 78% tal-kirjiet privati reġistrati huma kirjiet ta' appartamenti, filwaqt li 12% huma kirjiet ta' mażonezz, dan filwaqt li 8% huma kirjiet ta' djar. Il-maġġoranza tal-kirjiet, 42%, jinkludu żewġ kmamar ta' sodda filwaqt li 34% jinkludu tliet kmamar ta' sodda, 20% jinkludu kamra ta' sodda waħda filwaqt li 4% tal-kirjiet jinkludu 4 kmamar ta' sodda jew saħansitra aktar. L-istudju staqsa wkoll dwar il-pożizzjoni ekonomika ta' min qed jikri minħabba l-pandemija. Il-maġġoranza b'54% qalu li ma ġewx affettwati bl-effetti negattivi tal-pandemija filwaqt li 46% qalu li ġew affettwati b'xi mod. L-istudju fil-fatt wara wkoll kif kuntest ta' pandemija 30.9% ta' dawk li wieġbu għal dan l-istħarriġ talbu għal tnaqqis fil-ħlas tal-kera. F'60.7% tal-każijiet is-sidien laqgħu dawn it-talbiet b'25% minnhom taw tnaqqis ta' bejn l-10% u 30%. 14% tas-sidien taw tnaqqis ta' bejn 35% u 50% tal-kera filwaqt li 9% taw tnaqqis ta' bejn 60% u 75% tal-ispiża tal-kera. 10% tas-sidien saħansitra taw tnaqqis ta' bejn id-90% u l-100% tal-kera. Dwar dan l-istudju News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekkej kif spjega l-karatteristiċi ewlenin ta' dan l-istudju u l-iskop aħħari tiegħu. Fost oħrajn tenna kif matul is-sena l-oħra biss ġew irreġistrati 30,483 kirja privata. Is-sena l-oħra kellna 600 kuntratt fil-ġimgħa dieħel għand l-awtorità. Ridna naraw x'kienu x-xejriet li deħli minn daw id-dejta. U għalhekk waqqafna osservatorju ta' tim ta' esperti li jiskrutinizza din id-dejta. L-iskop tagħha huwa li ngħinu l qabel kollox li jkun hemm policies li huma jirriflettu s-suq kif ukoll nemendaw il-liġi nnifisha biex tirrifletti l-bżonnijiet tal-inkwilini tas-sidien. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galde spjega kif issa anke permezz ta' dan l-istudju l-Awtorità tad-Djar flimkien mal-Gvern huma aktar informati dwar dan is-settur tant importanti. Tenna kif bekk il-Gvern jista' jippjana aħjar. Bekk il-Gvern ikun jista' jippjana aħjar. Jippjana anke fit-tul u anke bħala Awtorità tad-Djar nkunu nistgħu nassistu biex anke issa waqt li wara li tgħaddi anke l-pandemija u anke l-ekonomija tripilja aktar milli qiegħda wkoll bħalissa, bekk imbagħad nilqgħu għal mhux biss sitwazzjoni fejn l-ekonomija tkun qiegħda tibbumja ma' min-naħa l-oħra wkoll ngħinu biex konna inċentivi u anke dan is-settur jkun jista' jibqa' jimxi l qudiem.